Il-pulizija kelmet li t-tapizza Raymond Grima li nhar 17 ta' Novembru kien fil-mira ta' sparatura u intlaqat minn 3 tieri f'żaqqu fil-ħanut tiegħu f'Ħattart f'delitt li fih spiċċa nqatel intortament Angelo Mangion. Ikkonfermaw dan sorsi qrib il-korp tal-pulizija li qalu wkoll kif Raymond Grima żamm f'ommu midbuq waqt li kien qed jiġi interrogat fl-aħħar sigħat. Grima kien ilu għal dawn l-aħħar 5 ġimgħat jiġi rikoverat fit-taqsima tal-kura intensiva fl-isptar Mater Dei. Bil-pulizija qed tqis din il-parti tal-investigazzjoni bħala waħda importanti fil-fatt kienet qed tittama li Raymond Grima joħroġ mit-taqsima tal-kura intensiva biex uffiċjali mid-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali ikunu jistgħu jkellmuh. Dan bilan li jiġi determinat seta' kien il-mottiv wara dan id-delitt. Mottiv li sa issa għadu ma ġiex stabilit b'sorsi qrib il-pulizija qalu li Grima mhux qed jikkollabora mal-pulizija. Il-qtili kien seħħ għall-ħabta tas-26 ta' filgħaxija nhar il-ġimgħa 17 ta' Novembru meta allegatament u skont ix-xhieda raġel twilu rqiq li kien liebes crash helmet niżel minn fuq mutur, daħal fil-ħanut ta' tapizzerija f'Ħattart u fetaħ in-nar. Brabta ma' dan il-każ il-pulizija interrogat 5 persuni oħra filwaqt li f'din il-fażi mhu qed teskludi ebda possibilità